Malta u l-Ukrajna bdew diskussjonijiet biex f'pajjiżna jkun hawn ċentru loġistiku tal-kumpanija Antonov li taħdem l-ajruplani. Dan iċ-ċentru huwa maħsub li jibda jservi ta' faċilità għal manutenzjoni ta' dawn it-tip ta' ajruplani li joperaw fl-Afrika. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara statali tal-President tal-Ukrajna Petro Poroshenko. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li bdew id-diskussjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi biex Malta isservi bħala ħabb ta' prodotti agrikoli bejn l-Ukrajna u l-Afrika ta' fuq, kif ukoll qed tiġi tiskussa joint venture bejn iż-żewġ pajjiżi għall-użu tat-terminal tal-qamħ f'Kordin. Iż-żjara ta' Poroshenko qed tintqies bħala waħda storika kif huwa l-ewwel President Ukren li jagħmel żjara ta' dan it-tip f'Malta. F'laqgħat bilaterali li kellu mal-Prim Ministru Joseph Muscat, innota l-istatura tal-Prim Ministru Malti fl-istituzzjonijiet Ewropej fejn fost oħrajn kien influenti biex l-Ukrajna tintegra b'mod aħjar fl-Unjoni Ewropea, b'mod partikolari waqt l-aħħar xhur fejn pajjiżna qed jassumi l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Huwa għamel referenza għal ftehim mill-ħud dwar il-liberalizzazzjoni tal-viża għaċ-ċittadini Ukreni fi frar li għadda propju taħt il-Presidenza Maltija. Minaħa tiegħu il-Prim Ministru Muscat wera l-impenn tiegħu biex ikompli jaħdem bisħieħ għall-kawża Ukrena matul l-aħħar ġimgħat tal-Presidenza. Fil-Berġa ta' Kassilja ġew iffirmati wkoll tliet Memoranda of Understanding, wieħed dwar konsultazzjonijiet bilaterali, ieħor dwar kooperazzjonijiet fl-edukazzjoni ogħla u ftehim fil-qasam taż-żgħażagħ u l-isports. Il-President Ukren iltaqa' wkoll mal-President ta' Malta Marie-Louise Preka li wkoll qalet li apparti relazzjoni diplomatika b'saħħitha li diġà teżisti bejn Malta u l-Ukrajna, hemm ukoll lok ta' relazzjoni f'dak li għandu x'jaqsam ma' negozju u infrastruttura.